Il-kandidat tal-Parlament Ewropew tal-Partit Nazzjonalista Peter Agius infex f'dadija ta' gideb wara pressjoni li saritlu mid-Dar Ċentrali għax l-aġir tiegħu kixef il-falsità tal-istess Partit Nazzjonalista. Dan meta għamel dak li l-Partit Nazzjonalista ħar nies vulnerabbli l-qorti biex ma jagħmluhx. Peter Agius qaleb il-vot irreġistrat fuq il-Mosta lokal fejn ġieli mmar kull naħa fl-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali. Dan fil-waqt li l-kumplament tal-familja tiegħu baqgħu irreġistrati fuq indirizzi ieħor. Sorsi fil-Partit Nazzjonalista ġibdulna l-attenzjoni dwar dan u qalulna li fil-waqt li fis-siġġiew il-Partit Nazzjonalista ċaħat nies li vvotaw mill-lokal fejn se jrabbu l-familji tagħhom waqt li diġà bdew idaħħlu l-amara. Peter Agius għandu l-vot irreġistrat fuq post ġebel u saqaf. Mistoqsi minn One News waqt konferenza tal-aħbarijiet Peter Agius der viżibilment mifxul u qal li għajiex fl-uffiċċju tiegħu. Inti fejn tgħix u torqod fil-għaxija meta tkun Malta? Jiena ngħix l-uffiċċju tiegħi il-Mosta. Min hemm il-qudiem telaq f'dadija ta' kummenti u stqarrijiet jipprova jiġġustifika l-pożizzjoni tiegħu, pożizzjoni li kixfet il-falsità tal-istess oppożizzjoni nazzjonalista. Online għamel filmat biex jipprova juri kif l-uffiċċju jista' jgħix fih u aktar ma beda jdur, aktar beda jidher li fil-Mosta Peter Agius għandu kollox minn barra dar apitabli. Għalulna dan ukoll ġirien tiegħu li jafu sew li la Peter Agius u lanqas il-familja tiegħu ma jgħixu hemmhekk. Għal-wiċċ in-nies Peter Agius qal li għandna morru naraw il-post iżda aħna konna diġà morna u mhux tali ma daħlunix ġewwa tali qeddewna li jġibulna l-pulizija. Bonġu, Francesco Boċ One News. Bonġu, hawnhekk ir-residenza ta' Peter Agius? il-pulizija. Dan il-każ kien żvelat mill-President tal-Partit Laburista Ramona Tart li permezz ta' filmat fuq Facebook kixfet kif Peter Agius qed jagħmel eżatt dak li l-Partit Nazzjonalista ħannis il-qorti biex ma jagħmluhx.